Għandna kroll f'dak li huwa dijalogu soċjali bejn il-Union u l-Gvern. Kliem il-kap eżekuttiv tal-UʿM Voice of the Workers Joseph Vella waqt il-programm NetLife fejn spjega kif mill-ġimgħa filgħodu 1300 ħaddiem bdew aktar minn 300 azzjoni industrijali. Joseph Vella stqar li minkejja li għadu kif ġie firmat ftehim settorjali, il-Gvern oġbu joħroġ b'interpretazzjoni ta' kif għandu jimplementa l-kwistjoni tas-salarji b'effett diżastruż li l-ħaddiema jitilfu s-senjoriti tagħhom. Jekk il-Gvern ikompli bl-interpretazzjoni tiegħu, il-ħaddiema ser jitilfu eluf ta' euro. Il-kap eżekuttiv tal-UʿM semma uħud minn dawk il-ħaddiema li qed jingħaqdu f'dawn l-azzjonijiet industrijali. Lista ta' professjonisti, l-audiologists, dental hygienists, dental technologists, dietitians, medical lab scientists, occupational physiotherapists, radiographers, speech language pathologists, nutritionists, nutritionist therapists. Lista sħiħa. Daw kollha isegwu l-azzjonijiet. Kollha qed isegwu l-azzjonijiet. Ma jistax ikun li hemm barra m'hemmx effett. U wasqar li mhuwiex pjaċir tal-Union li tagħmel dawn l-azzjonijiet. Iżda qabel dawn l-azzjonijiet, il-UʿM kienet ilha xhur tistenna li tinstab soluzzjoni. Joseph Vella spjega r-raġuni wara dawn l-azzjonijiet li ddaħlu fis-seħħ il-ġimgħa. Jekk bħala gvern ikkommettejt ruħek bil-miktub, issa x'inhi l-problema? Issa aħna tnejdulu dal-għodu wasal iż-żmien li mhux da grupp ta' 45 biss għandek tieħu ħudhom kollha l-ħaddiema ta' Stewart għax jien anke li nisma' li l-Gvern qiegħed fit-trattati ma' Stewart beżżani. Għax kif kelli okkażjoni diġà ngħid, beżżani li ħajkonna xi replika oħra tal-aħħar kuntratt li kellna, aħna diġà għaddejna minn da kollu. Ta' min wieħed jinnota li dawn il-ħaddiema ser ikunu qed jaqdu biss dmirijiet li għandhom x'jaqsmu mal-COVID-19 ma' każi ta' emerġenza u pazjenti bil-kanċer.